Il-ġejjieni ta' Greenland jibqa' jiddomina l-aħbarijiet internazzjonali. Il-President tal-Istati Uniti, Donald Trump, baqa' jinsisti li jieħu kontroll ta' Greenland għaliex argumenta li dan huwa essenzjali għas-sigurtà tal-Istati Uniti u tad-dinja. Fl-aħħar sigħat ġie żvelat messaġġ li Trump bagħat lill-Prim Ministru ta' Norveġja li fih qal li darba ma ngħatax il-Premju Nobel għall-Paċi ma jħossux obbligat li fi ħsiebu jkun hemm dejjem il-paċi, għalkemm qal li din tibqa' dejjem predominanti. Trump iddikjara li mill-ewwel ta' frar se jimponi tariffi ta' 10% dazju fuq l-importazzjoni ta' prodotti minn 8 pajjiżi Ewropej, kemm il-darba jopponu l-pjan tiegħu li jieħu fidejh il-gżira. F'dan l-isfond il-Prim Ministru ta' Greenland, Jens Frederik Nielsen, qal li pajjiżu mhux se jaċċetta li jkun taħt pressjoni, kompla jgħid li pajjiżu għandu dritt jieħu deċiżjonijiet f'aħjar interess nazzjonali u l-aħħar dikjarazzjonijiet tal-Istati Uniti ma jbidlu xejn minn dan il-ħsieb. Il-President tal-Kunsill Ewropew, Antonio Costa, sejjaħ il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea għal summit ta' emerġenza l-ħamis li ġej fi Brussell. F'post fuq il-medja soċjali il-Prim Ministru Malti Robert Abela qal li quddiem din l-inċertezza globali dejjem tikber, Malta ser tibqa' tieħu deċiżjonijiet responsabbli favur l-istabilità internazzjonali u fl-aqwa interess tal-poplu Malti u għawċi kollu. Fil-laqgħa tal-ħamis il-mexxejja Ewropej mistennija jfasslu il-pożizzjoni komuni tal-Unjoni Ewropea dwar is-sitwazzjoni. Analisti qalu li l-Unjoni Ewropea tista' saħansitra tikkunsidra tapplika l-hekk imsejħa Trade Bazooka, liġi li tippermetti lill-Unjoni tirrispondi għal rikatt ekonomiku minn pajjiżi terzi. Fl-aħħar sigħat Trump qal li l-mexxejja Ewropej għandhom jiffukaw fuq ir-Russja u l-Ukrajna u mhux fuq Greenland. Intervistat minn NBC News qal li jekk ma jilħaqx ftehim 100% li se jkompli fid-deċiżjoni li jimponi tariffi. Ma kkumentax meta mistoqsi jekk l-Istati Uniti ix se tuża l-forza biex tieħu l-kontroll ta' Greenland. Il-Prim Ministru tar Renju Unit Keir Starmer qal li l-pjan ta' Trump li jimponi tariffi huwa kompletament żbaljat, waqt li sejjaħ is-sitwazzjoni bħala serja ħafna xejn rapporti li r-Renju Unit jista' jirritalja billi jimponi tariffi wkoll u ddikjara li gwerra kummerċjali mi fl-interess ta' ħadd. Is-Segretarju Ġenerali tan Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres qal li din hija sitwazzjoni ta' impunità totali min-naħa tal-Istati Uniti li qal qed turi li għalija l-poter huwa aktar importanti mill-liġi internazzjonali.